Wasal il-mument li tidħol ċertu dixxilpina fejn jitlu kuntratti għal servizzi offruti lill-Kunsilli Lokali. Dan saħħu s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Silvia Parnis, fejn saħaq li mhuwiex aċċettabbli li jkollok kuntratturi li ma jobbligawx il-kuntratt tagħhom. Din il-persuna trid tintgħażel mill-Kunsill Lokali u xogħla huwa illi ddur wara il-kuntratturi. Spjega illi l-indafa fil-lokalità hija importanti ħafna u spiċċa żmien li l-kunsilli jitmexxew b'mod dilettantesk. Sostna li fl-ewwel laqgħa ta' kull kunsill għandha tiġi diskussa l-materja dwar il-ħatra ta' contract manager. Aħna qegħdin nagħmluha ċara illi jekk il-kuntrattur ma jkunx qiegħed jagħmel ix-xogħol, jiġifieri hekk supposti jsaqqu l-qsar u ma jsaqquhomx, il-Kunsill Lokali m'għandux iħallas lill-kuntrattur u l-contract manager idur mal-ħaddiema tal-kuntrattur biex naraw li verament ikollna l-indafa u s-serjetà fil-lokalitajiet tagħna. Min-naħa tiegħu id-Direttur tad-Dipartiment tal-Gvern Lokali Natalino Attard sostna illi wara konsultazzjoni ta' sena issa wasal iż-żmien li dak li kien maqbul bħala preċeduri jibda jiġi attwat. Irrealizzajna li hemm ħafna kunsilli li m'għandhomx contract manager. L-riżultat ta' dan huwa li l-standards tas-servizzi joffri l-Kunsill qed jonqos b'riżultat li jkollok ħafna elementi miċ-ċittadini. Issa bir-riżultat ta' riforma qegħdin ninsistu illi kull kunsill ikollu contract manager għal kull kuntratt u da biex jassigura li ikollu persuna li qed tissorvelja li l-kuntratt isir kif suppost isir. Sostna li l-maġġoranza tal-kunsilli ma kellhomx contract manager u issa ma' kull kuntratt li jgħaddi l-kunsill irid ikollu contract manager li jassigura li kull kunsill jirċievi s-servizz li jkun ħallas għalih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.